Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu jiskuża ruħu mal-ħaddiema Mawċin għal dak li sejjaħ bħala attakk politiku fuqhom. Qal li l-Gvern mhux se jħalli l-ħaddiema Mawċin jiġu persegwitati jew imħammġa u fisser it-talba biex jinfetħu inkjesti dwarhom bħala nuqqas ta' rispett lejn il-ħaddiema taċ-ċivil. Qal li meta l-mistoqsija parlamentari dwar il-ħaddiema Mawċin ma rridx jemmen u saħansitra marru fuq ir-radju jgħidu li investigazzjoni bħal din hija għodda pożittiva. F'dan il-kuntest fakkar fil-liġi riċenti li għadda l-Gvern biex jipproteġi l-ħaddiema f'dan is-settur minn kull forma ta' teddit jew pressjoni politika u tenna li d-dinjità tax-xogħol trid tibqa' rispettata f'kull ċirkostanza. Dr. Abela ħabar sensiela ta' proġetti għal Għawdex u qal li l-Gvern qed jinvesti 3 darbit aktar milli kien sar fi żmien amministrazzjonijiet preċedenti. Elenka diversi proġetti li wera l-fema li għandhom isaħħu l-infrastruttura u l-kwalità tal-ħajja fil-Gżira, fosthom il-padiljun sportiv u akwatiku fir-Rabat Għawdex. Semma triq ġdida li qed tinbena biex taqqat Marsal Forn mar-Rabat, xogħlijiet fi triq fin-Nadur li qal ilha fuq l-ixkafa 50 sena, proġett ta' forestazzjoni ħdejn ta' Pinu b'900 siġra, it-tieni dar tal-anzjani li se tiftaħ dal-waqt b'kollaborazzjoni bejn il-privat u l-Gvern u l-proġett ta' Victoria Park, spazju aħdar parkeġġ taħt l-art li se jibder wiċċ ir-Rabat u li se jħallih se toħroġ il-ħadd. Irrimarka li fil-waqt li fi żmien il-Gvern ta' qabel kien hemm 750 awċi bla xogħol, f'sena taħt Gvern Laburista inħolqu 627 impjieg full-time fil-privat. Qal li fl-2012 l-impjiegi fis-servizz diġitali u finanzjarji kienu nofs kemm huma llum, filwaqt li fis-servizzi professjonali u tekniċi issa hemm 5 darbit aktar ħaddiema. Qal li f'Għawdex inħolqu aktar minn 7,000 impjieg u s-settur privat irdoppja f'medda ta' ftit snin. Waqt li kritika li l-Kap Nazzjonalista l-proposta tiegħu ta' torijiet f'Għawdex, Dr. Abela qal li l-viżjoni tal-Gvern għal Għawdex tibqa' waħda ta' żvilupp sostenibbli ibbażata fuq il-karatteristiċi sbieħ u uniċi tal-Gżira. Fl-isfond tal-mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni din il-ġimgħa fil-Parlament, Dr. Abela għamel sejħa ċara lill-Oppożizzjoni biex tieqaf tattakka lid-dilettanti u l-volontira li ħadnu l-identità u tradizzjonijiet Maltin pal-kaċċaturi, dilettanti tal-festi, laqdiet pirotekniċi u diversi disċiplini sportivi. Lil dawn wedhom li l-Gvern immexxi minnu jagħtihom garanzija li jipproteġi lilhom u d-delizzji tagħhom. Tenna l-fiduċja fl-ekonomija Maltija li deskrivija bħala r-riċetta ta' suċċess tal-pajjiż. Qal li waqt li ħafna pajjiżi Ewropej qed inaqsu l-budget soċjali u jżidu t-taxxi, il-Gvern qed iħejji budget b'saħħtu ħafna, infassal biex ikompli jsaħħaħ lill-familji Maltin u Għawċin u li fi kliemu se jkompli jpoġġi aktar flus fil-but tan-nies.